ديالي. طرا فانتاج خفرا للمين كن يحدى بشوار العليش ومبعد ما بقاش الكرافت مان أحافر في السوالد ويدخل الانجيل اما كان البصي بالتا لي فولي الترقيقة لي عمل يطحم تقولوا لي فهي تركب بروف للناتورة بلانيها اللي كل يستعيع تحوم بكتر كنتيتا في دتالي قال عليش عليش جاو بفنتاتي الساكت الارجات والساكت الارجات تنبدو كيف يسيروا من مرور تلقوتي بلتين صدقت تتكلم فوق ساقة سيرة مخنا الريعة مش تبرمتي لك الدور والدتالي جدو جدو جسم موجرة وكاكلة زيرة ساقة الريعة شسرة كنتيتري مش تعملها من مرور تلقوتي كيف تستيقوا مرور تلقوتي الله ديك تتقصي بالتكبيرة مش الشوال يقول لك تانا لابورات سوا او براتيكامنت متى يقول لك نرى بشوال بشوال يتبطى يبتغي الموت انتي انتي امك قد نرى بشوال فين مامو من زوج لي بتانيا مش ساقو جينا نرى كم يستا يكون لابورات شوال مش دان سنسان بيش فالبارنا بس مالبارنا نرى امك اللي يتبطى كلش نمكين مبلغ كان الله بس قالوا من جنات السجى تارس مجال زاهي ولا أوفان زاهي ترى أقول لهم كيف برمت ولا تعتقد أني ترمن أتفهم وتكا هو بس كمان كيف ينخدم جنب التشوار ترى وانا الكرام تبي كسوله برو أم الدسن الدسن تكا يا تي درك شو تفوه يقول له الدسن عشان تي الدسن مش يسيعوي Poi għadda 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 għandhom storja tal-mobli inkredibli, kien hemm ebbenisti, l-aqwa ebbenisti fid-dinja kważi ħarġu minn ġa Franza, fiż-żmien il-Luġijiet. Ġi maħlur, ta' li għajduru il-Martin Rudonki. Dan kien kalmat tal-għaw dak il-raġa qed jaħdem. Kien l-istess bħala għodda biex taħdem, kien hemm l-arkel xorta jinkollu, però mhux jaħdem is-sistema kif rajna fil-ritrat ta' qabel fej il-kraf minn huwa bil-meta u għandu l-arket fidejha u irid jaħdem. Dan l-arket kien ikun marbut. Post issa inti tqob bil-qiegħda kellu ġos, klems biex jagħmlu x-xogħol sa qudiem u jafashom saqaħ bħal ma qed naraw dan bl-arbut ta' saqaħ jafas x-xogħol. Issa il-fatax li kellu dan hemm naraw taraw qed jibqa' x-xogħol. Issa, il-fattaċ li kellu ta' kien illi inti l-arket kont tista' tagħmlu l-tarbir kemm trid inti għaliex meta tbaqgħu taħdem bis-sistema ta' kif rajna fil-bidu, l-arket mhu limitat għax ma tistax tagħmlu kbir għax inkella tagħmlu kbir kont tista' taħdem għax verament inti x-xogħol kol ma rajna ftak id-disek ta' tkun komplikat ix-xogħol kien kollu tidħol tidur għalhekk ikun xogħol kbir ma tistax iddawru x mod tibdeħ mat miegħek inti tistax mod il-bogħod għax kemm sistema ta' kif kien. Allura dan ippermetta اللي شغل ينخدم اكتر احيا كل ما تتبعي ولا انتي ولا ركت تجبلو تنبو تحل قديم بدايك و بالكلمس بك عندك الكلمشي اللي هو تصوم الفوليتا كنت تستع الترهي الكلم اللي تحصي عايك شغل الدورو سكون تنسل دي كله و تعرف فاجه اللي تعطان تفاجه اللي شوه اللي تصوه اللي ممكن يتقطعو خفنا ليه اشتا فوليتا فتاك مش تنين بس برزيمتو ثم انكي تنعش الفوليتا مفش شيء għax hemm qed naraw hemmhekk iktar ritratti ta' nies qegħdin jaħdmu dak fil-Franza ġa Franza fejn Franza għadhom għadhom hemm skejjer ta' internazzjonali għadhom jinduża ġa Franza dak il-xismu dan il-Market Rudonki kien qed naraw aktar ritratti qed jagħtu hemmhekk kif kienu jaħdmu u min wara dak li kien jagħmel fi għalfin hija l-ġola li kien qed iżomm ix-xogħol dik tanafas bis-sieq u mezz il-sistema ta' kif ikun tinafas biex ix-xogħol isum fil-post. Wara, għal-ħabta tal-bidu
tutta l'Ottocento ci è profezzato in tale scuola. E lo fanno parlare, le tante per principi, ma una tachia, per pedale, questa hai. Allora, Pesciol, perciò che ne ha carbondo, ed è un net che mi sta, e sono Pesciol, ed è che la tiata, un spicco, e sono anche, non mi guarda, e sono del foglietto. Mentre, da, ed è che lei, sono Pesciol, ups, hai, il sistema che è stato in una riata, fa tanto che lavorate la riata, tanto che serve per la gente la chiesa, ma da gomma, per fatto, da modelli, da popolari, quindi qua è sì, fa una snina, che si è secolata, qua è sì, ma la modella, stanno che o faccio, mi sta da per, o da io, quindi qua è sì, fa una snina. O, e dopo giornata, da gessa, dopo giornata d'axa, alla principio, qua è l'estensi, però non c'è una attività, vedo. Ċiveri għandek sistema u kol l-lum tiktar konta li t-fari għal spejt, skont ix-xogħol għaddamel, eċetera, eċetera. Issa dan qed innagħmel hawnhekk ix-xogħol li jeżisti hawnhekk ġab biss. Kif fada xogħol kif jinħadem. Issa dan hekk dan għandek qed naraw żewġ kuluri ta' minn jam għandek l-iskwed li dak żgħar ebbanu. O per esempio, io vado a Reggio, cioè ho matato personalmente, e spacco una salva a Reggio, ma se io ora mi so, cioè farei ora, è un po' fatico, non mi ha messo in tusa, e sa, da, alla tecnica, che ne sei, che ne sei, per fare un salvo, e lì, anche che se oggi, colori, tica, con un forra, che mi scia a già il suolo, e da, è da filmare, ma io ho un forra, c'è che con me, c'è che mi ne metti a scoscio, e sa, da, capo, kemm il-għarriċ tal każ, kemm l-iswed l-għanu jitpoġġew xuxejn jitħejjaħlu permezz ta' karta bejnietom u bl-arket jinqata' u kulħadd jinqata' fl-imkien. Allura inti mbagħad meta taqta' kollox kif rajna qabel fil-ritratt ta' qabel li kellek disen bad is-separat mal-komplament, jinqata' aktar ċokar ħadd jaħu ċuktar dettalji u inti jkollok tnejn. Għandek il-prima parti u l-kontraparti. Parti fil-kasi għandek il-background iswed u il-disin u għal-isma. Issa, inti ovvjament ikollok il-negattiva tiegħu għax tilaq kellek ċiċtej jasmu xi xejn u tajba flimkien, allura inti għandek ikollu tnejn, ikollu waħda li il-prima parti fil-każ il-background iswed u il-disin u għal-isma u jkollok l-oħra kontra. Fejn kollok il-background ċar, kundis il-wismi. Fil-fat, fil-żmien, fil-amara, peress li bħalla xogħol joħroġ il-ħin biex tagħmlu. Ma kinux jaħdu għal parti l-oħra jarruha għax għandna kollok tnejn, prima parti u kontra parti ġbiri pożittiv u negattiv. Alla kienu jasbu jagħmlu f'amara oħra, ġifieri kien hemm amara antika, tista' nara wasal kollha, amara din. Ikollok inti. Kemm il-negattiva ġieli fija, u kemm il-pożittiv, kemm il-prima parti kemm il-kontra parti, biex m'jagħmlu xejn. Jew inkella jkollok żewġ ammajja jkollok l-istess. Waħda tkun bil-prima parti għandek il-background skull disinċar, u kollok oħra jkun il-kontra, biex ma jagħmlu xejn. Sewwa, issa. Bħala interzjat mhux dan il-pezz jeżisti. Jiġifieri jekk mhux didattiv li għandna hemmhekk pezz jeżisti fejn għandek żewġ kuluri u daqshekk. Terzjal, jista jkun aktar kolaborat, il-fatt hemm qed naraw eżempji ta' foljetta f'każ, ta' foljetta irqiegħa il-lanjula najf kat fejn hija xaker. So kat fejn hija fuq maxna ħabser li jiġri biss qed l-arket u l-foljetta li hija najf kat fejn hija tista' tagħha b'sikkien tajb sikkina tkun sikkina fosta xafra lejt tkun taqta ċetra ċetra. Issa, u da jippermettilek taħdem aktar ġifieri hemmhekk. Għandek il-foljetta li id-dajjata moti għal-kulur, għandek u tista' toħloq letteralment disinja karolat kif għandha hemm differenza kbira bejn dak it-tip tal-terzjar u dan tip tal-terzjar moti għall-kulur, taqwa kull parti kull kulur jagħmel differenti, ġifieri meta hemm qed naraw kemm tista' tal-abra bħala disin. Fid-dettall ġifieri hemmhekk ċar id-disin fejn iktar tibda id-djam wieħed biex jagħmel kontrast. Issa, inti l-injam kontri t-tispjegax meta inti
nintersi għad waħd kellu waħd wara. Ovvjament, biex kantaħt t-sendja biex ġibu liġ, jittu ħaj kollu xaħġa lixxa, bla ma tkun spiegata. Sandaħt t-spiegaja, nissa t-spiegaħ ħafna modi. Per eżempju, emmek għam postijiet fejn umu maħroħin biex toqlu d-der. Postijiet uħra l-najs suħed. Issa, pala teknika, memx teknika illi tajt nismal dikki. Kien t-farja, għarad kien t-farja mażmien. Kien hemm ħafna mażmien metodi ta' kif kienu jagħmlu ta' kif nispjega kien hemm jużaw linka, ġi jużaw sewa, ġi jużaw ramen, ġi jużaw tip tal-axtijiet. Ħafna affarijiet kienu jużaw. Fil-każ tagħna hawnhekk awkażjiet anki bil-laġlu kienu spjegati fi xogħol hawnhekk fil-Knejsja. Għandna xogħlijiet oħra anki b'kulur ieħor ġifieri u l-effett tiegħu fil-fatt hemm ix-xogħol iddajjat, hemm ħafna differenza enormi bejta u ta' xogħol l-aħna fil-Knejs. Imma finalment huma intarzija bonna. Illum il-ġurnata stata anki il-kwadri bjum. Fil-fatt barra minn Malta jeżistu għabdiet, għabdiet, kemm l-Amerika, l-Inglaterra, l-Kanada, u jaħdmu xogħol taqa kollu xogħol terzjat. Issa, dana hija għax terzjaturi fid-dinja kien hawn graf nies kien hawn ħafna. Dieqa ta' ċamara ta' wieħed famuż Andrea Chancellor, il-Franċiż, kien jaħdem għal Louis XIV u Louis XV, kien qed naraw, kien jagħmel jagħmlu meraviljji kbar dik hemmhekk l-interzjar jux dinja waħdu. Hemmhekk hemm l-iswed u għalbanu u l-isfar u ram. Ram, jiġifieri kien jaħdu bilhom. Baqa' minn hekk kien jużaw affarijiet oħra. Kien jużaw avorju, kien jużaw pewter, kien jużaw tartaruga, jkollu sa tartaruga, għal-minn ma xi tartaruga kienet. Ma tantx għaxa kienx kellu jgħu fekruna miskejna. Għadik kienet, kien hemm fekruna jgħidu laħdu hostel u kienu jgħidu għalhekk fekruna u jaqlaw la daħra. U skjut skjut biċċiet. U mbagħad kienu jirfinuh, irabuh u hi tiġi trasparenti. U ikollha id-danjiet każ jekk imorru tal-lura kien kien qed idarek. Issa. U kienu jitwaqgħu. Kienu insomma kienu jagħmlu kien hemm kif ħatibi ta' materjali. Tartaruga kienet popolari ħafna, tal-ħa popolari tartaruga. Illi anke sallu, illum għad ma għadna nagħmlu l-limitazzjonijiet tagħha tartaruga, fil-fatt jekk anke ħarġu lejn l-ċani, fallaw l-ċanijiet daw, din hija limitazzjoni tartaruga, ta' porta xiet. Ma tej kienu trasparenti, kienu għal-kulu, kienu użawa għad fil-terzjar. Kienu għad moment fil-terzjar fil-kul, li tal-li kienu kulani, nafx tal-klas. Kienu għad ħamra, kienu jgħadu jew għal-ċmina, jew karta ħobar, jew jgħadu fil-kulu. Dan huwa xogħol ieħor ta' waħed Taljan, minn Torin, jismu Pietro Biffetti, ta' kien jagħmel meraviglji fix-xogħol tal-interzjar. Meraviglji kien dan każ kien juża il-jam prezzjuż ħafna, rari ħafna u avorju ġifieri taraw xogħlijiet tiegħu inkredibbli jaħdem. Kien hemm ħafna, insomma ħafna nies li kienu famużi hemmhekk qed naraw xogħol ieħor li ma tiddabbux injam. U għandarzjaħ u marħam. San Ġwan, meta fuq San Ġwan aħna naraw il-lamiti, dak huma terzjaħ. Għax il-terzjar biex kun forsi użan linja, pal-matta meta kien fi Franza, izmien il-Rajna, għek għandreġa kien jużaw Pewter, sa' Pewter huwa